Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena zdiedu kemm idħul dħul kif ukoll innefqa' tal-Gvern. Idħul tal-Gvern kien jgħod għal iżjed minn 4 biljun u 500 miljun euro. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-Nessow li juru li kien hemm żieda kważi 9 biljun euro. Dan idħul rekurrenti rikurrenti żdied fuq is-sena ta' qabel anke minħabba li hawn aktar nies jaħdmu u l inqasra ta' ta' fl-istorja l-ikbar zida vitħul tal-gvern kienet ġeja mid-taxxa ta' dħul, hekk kif il-gvern daħħal aktar minn biljun u 600 miljun euro. Mill-ħlas tal-bolla, il-gvern daħħal ftit aktar minn biljun euro. Minn din l-istatistika tal-NSO ħareġ li bejannar u Ottubru ta' din is-sena, in-nefqa rikurrenti żdiedet meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Din in-nefqa tinkludi kważi 181 miljun euro aktar biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli aktar minn seba 40 miljon euro aktar fi ħlas biex jistimulaw l-ekonomija, zida kważi 42 miljon euro fil-benefiċċji soċjali u zida kważi 13 il miljon euro għall-istabilizzazzjoni tal-prezz tal, tal gass